L-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti qed titlob sabiex tiġi riżolta l-kontroversja relatata ma' dawk li twildu mill-1962 il quddiem dan kif qed tiżdied il-pressjoni biex tiġi finalizzata din il-kwistjoni b'mod sodisfaċenti. Din il-pożizzjoni minħa tal-pensjonanti ttieħdet waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali illi saret mill-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti. F'din il-konferenza issemma kif id-diskriminazzjoni bejn il-pensjonanti għandha tingħalaq għal kollox fuq perjodu qasir ta' żmien għalkemm imbagħad hemm il-problema tal-pensjoni tas-servizz illi għadha akuta minħabba l-pass kajmani li bih qed tiġi trattata min-naħa tal-Gvern. Fl-istess konferenza ġiet approvata riżoluzzjoni fejn l-anzjani qed jitolbu li tkun assigurata żieda fil-pensjoni minima nazzjonali illi l-anzjani jkollhom kura tas-saħħa ta' kwalità illi tkun fil-ħin u affordabbli u li tiġi eliminata kull xorta ta' diskriminazzjoni meta anzjan jażel li jerġa' jibda jaħdem. Apparti minn hekk il-pensjonanti jridu aktar konsultazzjoni meta l-banek jieħdu deċiżjonijiet li jaffettwawhom.